tal-11 u nissu aktar u baktar aħbarijiet. Television Malta huwa l-istazzjon ta' sena bl-onur jasal fit-tmim is-serata tal-Malta Television Awards li saret il-bieraħ fil-għaxija f'dar il-Mediterran għall-konferenzi il-Belt. Din kienet it-tielet edizzjoni tal-Malta Television Awards li jippremjaw ix-xogħol li jsir fil-qasam televiżiv. B'kollox kien hemm 38 kategorija li Television Malta ħareġ rebbieħ fit-18 minnhom. Il-programmi rebbieħa ta' Television Malta jvarjaw fis-suġġetti tagħhom fosthom kultura, divertiment, programmi ta' filgħodu oħrajn ta' informazzjoni, ta' aħbarijiet soċjali u anke dokumentarji. Insegwu dan is-servizz. Television Malta huwa l-istazzjon tas-sena wara li rebaħ 18 il-kategorija bi programmi differenti fil-Malta Television Awards. Il-programm ta' tfal Storja tinkiteb prodott minn Media Coop rebaħ l-aħjar programm ta' tfal. Id-dar tal-produzzjoni Citadel Video Communications minn Għawdex rebħet 3 awards għal programmi Zmeraldi Teens li rebaħ l-aħjar programm ta' Zazax, Għawdex illum li rebaħ l-aħjar programm kulturali u Malta ġrajjeta li rebaħ l-aqwa dokumentarju. Il-programm Alpinis tal-Media Center rebaħ l-aħjar programm li għajjem kuxjenza soċjali. Sitt programmi tal-Where's Everybody rebħu kategoriji rispettivi li kompetew fihom. Piazza rebaħ l-aħjar programm ta' divertiment, Bomba rebaħ l-aqwa kummedja waqt li Rej Kalleja rebaħ it-titlu tal-aħjar attur fi programm komiku. Bondi Plus rebaħ l-aqwa programm tal-ġrajjiet kurrenti waqt li Xara Bank rebaħ l-aqwa talk show. Programm speċjali mill-ġurnalista ċentru tal-aħbarijiet tal-PBS Renu Buġeja dwar iċ-ċentri ta' detenzjoni rebaħ il-kategorija tal-aqwa one-off program. Il-programm Bonġu prodott minn Di Media rebaħ l-aqwa magazine program ta' matul il-ġimgħa waqt il-prezentatur tal-programm John Bandi rebaħ it-titlu tal-aqwa prezentatur. Il-programm Modern Lifestyles rebaħ l-aqwa Best Lifestyle Program. Programm innovattiv Lura fil-klassi prodott mill-Education 22 rebaħ l-aqwa programm edukattiv. Clara Ju Swordway rebħet l-aqwa attriċi fis-sensila tan-nieqa produzzjoni ta' 26th Frame waqt li Michelle Zarafa rebħet il-Best Supporting Role fl-istess drama. One Television rebaħ 14 il-kategorija, 8 minnhom bil-programm Giselle, 3 b'Kalamita u 3 awards oħra. Fosthom Mirjam Dalli li rebħet il-Best Newscaster. Net Television rebaħ 4 unuri waqt li Family TV rebaħ 1. Il-Charles Arrigo Lifetime Achievement Award ingħata lix-xandar veteran Lawrence Mizzi. Il-Chairman tal-PBS, Claire Teig Vassallo, esprimiet soddisfazzjon għall-loti tal-istazzjon tas-sena lill-Public Broadcasting Services u għedet aktar impenn fil-waqt li ferħet l-ħaddiema tal-istazzjon nazzjonali. Grazie. Kuntenti ħafna li l-udjenzi Maltin għażlu l-istazzjon tan-nazzjon, il-Public Broadcaster, pala l-istazzjon tas-sena. L-awards ta' stazzjon ta' sena lill-Television Malta ġi fl-aħħar tal-ġimgħa li fija ġew pubblikati żewġ stħarriġ tal-opinjoni pubblika, wieħed mill-Media Warehouse u l-ieħor mill-Awtorità tax-xandir, illi wrew li Television Malta saħħaħ il-pożizzjoni tiegħu u kompra itejjeb l-udjenzi bi-programmi ġodda. Dej reġistraw udjenzi tajbin waqt l-aħbarijiet ta' Television Malta issa huma segwiti minn medja ta' fuq minn 100,000 ruħ kuljum. Ufisem il-kollegi kollha ta' Public Broadcasting Services miġdid nirringrazzjaw lilkom it-telespettaturi tal-appoġġju tal-li tiqgħu.